Merħba tfal! Il-ktib li se naqraw illum jismu Il-ġugarelli jirribellaw. Huwa ta' kisba u disinji ta' Jennifer Peresso. Ejjew naraw fuq x'inhu dal-ktib. Il-ġugarelli qamu mal-lejl irrabjati ħafna. Din Lara kif tagħmel hekk għalqinu lill-infant il-Gris. Veru, tilab ftit magħna u mbagħad tħallina fil-kaxxa u qatt ma terġa' tkellimna. Il-ġugarelli kienu mdejqin sal-ponta ta' mneħirhom. Dan għaliex Lara sitthom qatt ma kienet tikkuntenta b'xejn. Dejjem tibki għax trid xi ġugarell ġdid. Imbagħad meta jixrula kienet tilab ftit dan il-ġugarell u titfgħu fil-kaxxa mal-oħrajn. Darba minnhom salvu s-soldat iddeċida li flimkien mal-bqija tal-ġugarelli jagħtu talima lil Lara biex jiruha li dak li kienet qiegħda tagħmel ma kienx sewwa. Ġugarelli għallhom Salvu: intom taqblu li Lara dejjem tħallina fil-kaxxa u qatt ma tilab magħna għax dejjem trid xi ġugarell ġdid? Il-ġugarelli deru maħsuda, iżda kollha qablu ma' Salvu s-soldat. Allura rridu nuru lil Lara li aħna maħniex kuntenti biha. Il-ġugarelli kollha bdew jaħsbu x'jistgħu jagħmlu. Naf x'nagħmlu qabes lilna lill-jum. Nitilqu l-barra minn hawn. Imma kif? qalet imwerranina n-naġa. Jien nibża. Tibża xejn, qalilha Salvu s-soldat. Fil-għaxija x'kien Lara tmur torqod, aħna noħorġu minn ġol kaxxa u nistaħbew x'imkien fejn ma ssibniex. Ħalli jekk tkun taf xi jfisser li ma jkollokx ġugarelli. Ivek nagħmlu, qablu l-ġugarelli. Dakinhar flaxija ħadd ma għala għajn majn. Il-ġugarelli kollha baqgħu jistennew lil Lara tidħol torqod biex iwettqu l-pjan tagħhom. U xi marret torqod ħarġu mill-kaxxa inkiss wieħed wara l-ieħor bħal serbut nemel u rħewla lil-lin. Din kienet esperjenza ġdida lihom. Dawn il-ġugarelli qatt ma kienu tbedu mill-kaxxa tagħhom. Kollox kien jidher kbir ħafna iżda ħadd ma qatt qalbu. Bil-mod il-mod sabu post fejn jistaħbew. Minn taħt is-sodda min wara l-komodina, min ġol gwardarobba. Fi ftit ħin kollha kienu moħbijin. Filgħodu x'in Lara qamet, lanqas indunat li l-ġugarelli ma kinux f'posthom fil-kaxxa. Mhux hekk biss. Qalet lill-omma li ħolmut b'ġugarell ġdid u li trid wieħed bħalu bil-fors. Mhux illum Lara qaltilha. Trid tistenna luq sninek, komplit omma. Lara nfexxet tibki. Mur ellab bil-ġugarelli li għandek daqs kemm huma sbieħ. Kollha għadhom ġod ta' fjamanti tant kemm ma gawdejthomx. Kolli intażilthom għaliex issa ma tridhomx. Lara baqgħet tikpja l-ħin twil. Mal-indunat li omma veru ma kienx ser tixtrila ġugarell ġdid, resqet lejn il-kaxxa tal-ġugarelli tagħha. Ħarset fil-kaxxa u ma setax temmel lil għajnejha. Ma, fejn huma l-ġugarelli tiegħi? Staqsitha mifxula Lara. Kif trid nkun naf qalbi, weġbit omma. Dawk tiegħek. Int trid tieħu ħsiebhom. Lara bdiet tinkwieta. Ftakret f'Nina, in-naġa l-kwieta li kienet tagħta t-tija meta twildet. Ftakret f'Salvu, is-soldat eleganti li kienet għażlet meta marret btala l-Italja. U f'Lino lill-jum li xrat meta marru ż-żu ta' Londra. Marret tiġri tfittex fir-razzett tal-ġugarelli li kien ta' tziju feluq Snina. Imma lanqas annimal wieħed ma sabet hemm. Fitxet fil-kastell sabiħ li xtraw l-mama u l-papa fil-miliet. Iżda lanqas hawn ma sabet il-ġugarelli tal-kastell. Kemm kienu jidru vojt tal-kastell ir-razzett u l-kaxxa bla ġugarelli. Lara fehmet li l-mama kellha raġun meta qaltilha li kellha ħafna ġugarelli
u li ma kellix għalfejn tixtri ġugarell ġdid ta' sikwit biex tkun kuntenta? Jekk insibhom qalet Lara, żgur li minix ser nerġa' ngħid lil mama tixtri li ġugarell ġdid, għax jien kuntenta bil-ġugarelli li għandi. Meta wasal ħin li rqad dakinhar, Lara raqdet imħasba. Kemm xtaqet issib il-ġugarelli tagħha. Kieku żgur li qatt ma kienet ser ġerġa' titlaqhom la hawn u lin jew titlifhom. Żgur li ma kienx ser tħallihom fil-kaxxa magħluqin għal tul ta' żmien mingħajr ma tilab magħhom. Dakinhar flaxija, il-ġugarelli ddeċidew li jerġgħu lura fil-kaxxa tal-ġugarelli, fir-razzett u l-kastell tagħhom. Għax indunaw li Lara kien iddispjaċija li ma kienx qiegħda tapprezzhom. U issa kienet qed li ser tieħu ħsiebhom u tilab magħhom. Għalhekk bil-lejl ħarġu bil-moħba tagħhom u reġgħu lura l-kol f'posthom. Filgħodu Lara qamet inkwetata u ddeċidiet li tqatta' l-ġurnata kollha tfittex il-ġugarelli. Sorpriża kbira liha, hekk kif ittawlet ġol kaxxa, sabet il-ġugarelli kollhem. Ħarset fir-razzett u fil-kastell u l-annimali u l-pupi kienu kollhem ukoll. Mama, bdiet tgħid bil-ferħ Lara. Sibthom kollha l-ġugarelli. Kemm jien kuntenta. Qed nieħu gost li sibthom Lara. Nispera li issa tilab ftit magħhom qalt il-omma. Il-viva qalet Lara. Żgur li qatt ma jien ser nerġa' nħallikom waħedkom ġugarelli tiegħi. Das kemm inħobbkom. Minn dakinhar il-qudiem, Lara bdiet tilab bil-ġugarelli tagħha kuljum. Tgħidx kemm kienet tivvinta logħob differenti bl-istess ġugarelli? U meta kien jasal l-qusnina u tirċievi xi rigal, Lara kienet tilab bil-ġugarelli ġdid flimkien mal-ġugarelli l-oħrajn kollha, mhux twarrab lill-ħbieb tagħha. U b'hekk wasalna fit-tmiem ta' din l-istorja. Issa tfal, ħabba li l-ktib kien fuq il-fatt li l-ġugarelli jirribellaw, jien għedt li flimkien nistgħu nagħmlu poster ta' protesta kontra l-imġiba ta' Lara. U dan ħajder xi ħaġa hekk. Jiena fuq ktib tiddejjaqna u hawnhekk minn ġejt il-ġugarelli li jidhru pjuttost iddispjaċuti bl-imġiba ta' Lara u x'vera. Mela biex nagħmlu dan, għandna bżonn biċċa kartonċina bħal din, stikka, lapis u xi labsijiet tal-kulur. Mbagħad l-ewwel għandna bżonn ukoll kollha. L-ewwel naqbdu il-lapis u niktbu xi ħaġa fil-fuq tal-poster tagħna. Jiena ktibt iddejjaqna, allura hekk ħanerġa' nikteb iddejjaqna. Mbagħad tistgħu tpinġu xi ġugarelli hawnhekk bħalma għamilt jiena. Mbagħad taqbdu l-kuluri u tpinġu il-ġugarelli b'kuluri differenti. Jien hawnhekk qed nurikom biss eżempju, imma intom tistgħu tpinġu kemm ġugarelli tridu u timlewhom kollha bil-kulur. Fl-aħħar mill-aħħar naqbdu l-istikka li kollna nagħmluha naqa kollha u nwaħħluha mal-kartonċina. Wara li nħalluha tinxef għal ftit minuti ikollna l-poster tagħna. Grazzi tal-li kontu miegħi tfal. Nispera li jogħġobkom dan il-ktieb. Insellmilkom u nerġa' narakom.